Il-Malta Gaming Authority, l-MGA, qed tipproponi bidla kbira fil-qafas legali tal-logħob f'Malta. L-għanewlieni wara din il-bidla proposta huwa li jkun hemm liġi ġdida magħrufa bħala l-att tal-logħob. Il-liġi ppreżentata fl-uffiċini tal-MGA hija maħsuba biex issaħħaħ is-settur u pajjiżna iżomm il-post fost l-iktar ġurisdizzjonijiet serji fis-settur. Il-qafas regolatorju propost jagħti seta' ġodda lill-Awtorità u jipproponi titjib mill-aqwa fl-istandards tal-protezzjoni tal-konsumatur, miżuri tal-logħob responsabbli, stil ibbażat fuq ir-riskju lejn regolamentazzjoni u firxa aktar miftuħa tas-setat tal-MGA fil-konformità u fir-rinforzar. F'konferenza tal-aħbarijiet iċ-Chairman tal-MGA Joe Kuxkiri fisser kif dan huwa settur fejn minkejja s-suċċess li qed jikseb pajjiżna wieħed ma jistax jistrieħ. Fil-bidu tal-2014 ħassina ħtieġa li jkun hemm aġġornament tal-liġi għax il-liġi kienet qdiemet kienet ilha madwar 10 snin. U ovvjament ħassejna l-mod kif żviluppa s-settur matul is-snin, anke mill-aspett teknoloġiku, mit-tip tal-logħob li jiġu offruti llum il-ġurnata. Anke t-tip ta' kif isir il-mod kif isir l-infurzar, kif isir ir-regolamentazzjoni, ħassejna kien hemm bżonn aġġornament qawwi fil-liġi biex il-liġi tirrifletti ir-realtajiet preżenti tas-settur u anke dawk futuri. Fost il-bidliet proposti hemm dik li minn sistema attwali ta' diversi liċenzji immorru għal sistema li tkun tinkludi żewġ tipi differenti ta' liċenzji. Il-liġi trid tixpruna aktar l-innovazzjoni fil-waqt li tiżgura li jintlaħqu l-għanijiet regolatorji. Se jkun hemm twessieħ tal-iskop regolatorju biex tiżdied is-sorveljanza tal-MGA u sabiex ikun permess intervent proporzjonat fejn ikun hemm il-ħtieġa. Bidla oħra importanti l-introduzzjoni ta' proċessi ġodda u aktar effettivi fil-ġustizzja amministrattiva u kriminali, inklużi l-allokazzjoni ta' appelli minn deċiżjonijiet min-naħa tal-Awtorità lit-Tribunal. Is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji u Ekonomija Silvio Xkembri qal li l-bidliet li qed tipproponi l-Awtorità se jkomplu jsaħħu s-settur tal-logħob, settur li huwa kruċjali għall-ekonomija Maltija. Dawn l-aħħar 4 snin l-industrija tal-gaming komplet tikber, però dan għalina bħala gvern ma kienx biżżejjed. Irridu naraw li l-industrija tkompli tikber, tkompli tagħmel suċċess hawn Malta, però mbagħad tattira wkoll l-industriji ġodda. L-abbozz ta' liġi li qed jiġi propost mill-Awtorità tal-logħob se jgħaddi għall proċess ta' konsultazzjoni pubblika ta' 5 ġimgħat.